Inselmilkom. Illum l-erba' 26 ta' Jannar niċċelebraw lil San Titu l San Timotju, tnejn mid-dixxipli ta' San Pawl Apostlu. Nilqakom għal din il-qudiesa talba tar-Rużarju mmexxija minn Patri Paul Darmanin, Franġiskan konventwali li din is-sena se jagħlaq 25 sena saċerdot. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Wara l-bieraħ iċċelebrajna il-festa kbira tal-konverżjoni ta' Missierna San Pawl, illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' żewġ kollaboraturi kbar tiegħu, San Timotju u San Titu. Ejjew aħna wkoll f'din l-Ewkaristija ninġabru u nitolbu. Nitolbu biex ikollna aktar missjonarji, aktar nies li lesti jħabbru il-bxara tajba lil kulħadd. U anke aħna fil-djar tagħna nkunu missjonarji ta' xulxin. Issa narfu n-naqasijiet tagħna u hekk nitħejjew tajjeb biex niċċelebraw il-Mistera Qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Mqassa Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla inti żejjent lil San Timotju u lil San Titu bil-virtujiet tal-Apostli. Għatina l-għajnuna tat-talb tagħhom biex ngħixu ħajja sewwa u tajba f'din l-art u jisħoqilna naslu fis-sema pajjiżna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Bidu tat-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Pawlu, bir-rieda ta' Alla Apostlu ta' Kristu Ġesu skont il-weda tal-ħajja li hi fi Kristu Ġesu, lil Timotju ibn Aziz, grazzja, ħnina u slim minant Alla l-Missier u minant Kristu Ġesu Sidna. Inrod ħar lil Alla u lilu nqim b'kuxjenza safja bħal missirijieti. Kif niftakar fik bla qiegħda fit-talb tiegħi lejl u nar. Meta niftakar fid-dmugħ tiegħek għalija tiġini x-xewqa li narak biex nimtela bil-ferħ. Niftakar fil-fidi vera tiegħek, fidi li l-ewwel kienet ta' nantek Lloyd u ta' ommok Ewnike u li ma għandi ebda dubju li hi fik ukoll. Minħabba fekk infakrek biex tħeġġeġ fik id-don ta' Alla li jinsab fik bit-tqejjid ta' jdejja, għax Alla ma tanix spiritu ta' biża' imma spiritu ta' qawwa, ta' mħabba u ta' rażan. Mela tistħi xejn minħabba fix-xhieda għal Sidna, anqas minħabba fija priġunier tiegħu, imma bagħti miegħi għall-Evanġelju bil-qawwa ta' Alla. Il-kelma tal-Mulej, roddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Xandru fost il-popli kollha leġubijiet tal-Mulej. Flimkien, xandru fost il-popli kollha leġubijiet tal-Mulej.
Għannu lil mulej għanja ġdida, għannu lil mulej fl-art kollha, għannu lil mulej birku ismu. Flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Ħabbru minn jum għal jum is-salvazzjoni tiegħu, xandru fost il-ġnus il-glorja tiegħu, fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Għatu lil-mulej familji tal-popli, għatu lil-mulej sebħ u seta, għatu lil-mulej is-sebħ ta' ismu. Flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Ejdu fost il-ġnus, il-mulej jisaltan, tassew id-dinja twaqfet biex qatt ma titħarrek, huwa jiġġudika il-popli bis-sewwa. Flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Il-mulej ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin, bat ninħabbar il-ħelsien lill-imjasrin. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien il-mulej qabbad 72 oħra u bathom 2 qablu f'kull belt u post fejn kien sejjeru. U qalilhom il-ħsad kbir tas-sew imma l-ħaddiema ftit. Ittolbu mela lil Sied il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għall-ħsad tiegħu. Morru, araw, qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb il-pub. Teħdux magħkom l-labut, la ħorġa u lanqas qrieq u fit-triq isselmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu l-ewwel għidu sliem lil din id-dar. U jekk fiha jkun hemm bin is-sliem jistrieħ is-sliem tagħkom fuq. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa'lkom lura għandkom. Ibqgħu għand dik il-familja u kulu u jxorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru mingħand familja l-oħra, f'kull belt li fiha tmorru jilqgħukom, kulu dak li jqegħdulkom qudiemkom. Fejqu l-morda tagħha u lin-nies jgħidulhom is-saltna ta' Alla waslitilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Din iċċelebraw din it-tifkira ta' dawn iż-żewġ kollaboraturi tal-Apostlu Pawlu, San Timotju u San Titu. U fil-Vanġelu li għadna kemm smajna, nisimgħu l-Vanġelu tipiku ta' meta Ġesu jibgħat lil 72 oħra. U x'ifisser dan in-numru? Ifisser li Ġesu qed jibgħat lin-nies tad-dinja kollha. Qed jibgħat lil kulħadd biex ikunu missjonarji huma wkoll. Bħalma kienu Titu u Pawlu, bħalma kien il-missier tagħhom Titu u Timotju, bħalma kien il-missier tagħhom Pawlu. Imma il-mulej jrid iktar minn hekk. Iridna li mmorru. Iridna li mmorru, però kif jgħidilna l-Vanġelu ta' San Luqa 2:2. Il-missjoni ta' Ġesu mhijiex tiegħi personali. Iżda hija jiena nagħmilha ma' oħrajn fil-komunità. U allura hija l-komunità li xxandar. Hija aħna flimkien li nkunu missjonarji. U San Luqa ikompli jirrakkonta u jgħid kif Ġesu lil dawn it-72 qalilhom morru. Batu
għamilhom xandara tiegħu, għamilhom apostli. Iva, aħna l-koll apostli. Anke jekk aħna fid-djar tagħna, fil-ħajja komuni, fil-ħajja ta' kuljum tagħna, mingħajr ma mmorru l-bogħod, aħna l-koll għandna nkunu apostli. Aħna l-koll għandna nkunu missjonarji. U l-aktar dan għandna nagħmluh bl-eżempju tagħna ta' kif ngħixu il-fidi tagħna. Din il-missjoni mhijiex faċli. Araw, qiegħed nibalkom bħal ħrief qalb il-pub. Ippreparana Ġesu. Għalinna li meta noħorġu hemm barra fid-dinja fejn id-dinja tajt mod u il-fidi tagħna tajt mod ieħor, allura mhux se tkun faċli biex naqdu din il-missjoni tagħna. Però aħna għandna fidi u tama qawwija illi l-Mulej jagħtina l-grazzja li neħtieġu biex aħna nkunu nistgħu tassew nkunu xhieda tiegħu fid-dinja. U fl-aħħar nett jgħidilna x'għandna ngħidu u x'għandna nagħmlu fil-missjoni tagħna Ġesu. Sliem lil din id-dar. Kull ma rridu nagħtu aħna lill-oħrajn huwa sliem. Huwa l-istess sliem illi ta' Ġesu wara li qam mill-imwiet kif għadda mill-bibien taċ-ċinaklu u mar fuq id-dixxipli mbeżza u mwerwra u qalilhom il-paċi magħkom. Qalilhom tibżawx anke jekk intom magħluqina u ġew. U anke lilna irid jgħidilna l-istess. U anke aħna bħala missjonarji jridu ngħidu l-istess lill-oħrajn. M'għandniex nibżgħu u rridu ngħidu lill-oħrajn biex ma jibżgħux. Għaliex il-Mulej huwa magħna. Araw idejja u riġlejja. Il-pjagi ta' Ġesu għandhom ikunu l-faraġġ tagħna, għandhom ikunu il-komfort tagħna. U allura dan huwa l-kontenut tal-fidi tagħna, tal-missjoni li aħna għandna bżonn inħabbru, is-sliem ta' Kristu, lil Kristu nnifsu. Ejjew allura fuq l-eżempju ta' San Timotju u ta' San Titu nkunu aħna l-koll missjonarji fiċ-ċokon tagħna fil-ħajja ta' kuljum tagħna biex inkunu verament xandara ta' Kristu. Eżis, it-tifkira tal-isfqiet Qaddisa Timotju u Titu tistedinna nitolbu lill-Alla il-Missier sabiex il-Knisja tkompli bil-kuraġġ il-missjoni ta' evangelizzazzjoni mibdija mill-Apostli. Nitolbu għall-missjonarji sabiex iwasslu ma' kullum kien il-messaġġ tal-Evanġelju, nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Għal dawk li għandhom xi responsabilità fil-komunità sabiex jaqdu b'imħabba lill-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għal min qiegħed isofri vjolenza u inġustizzja minħabba l-Evanġelju. Sabiex isib qawwa falla u għajnuna fl-aħwa nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. U għalina nitolbu sabiex narfu naqsmu mal-knejjes l-oħra il-vokazzjoni li rċevejna. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. U Alla, li żejjen il-Knisja tiegħek varjetà kbira ta' doni naturali u sopranaturali. Isma' dawn it-talbiet tagħna u għamel li s-salvazzjoni tiegħek tasal sa truf l-art kollha. Bi Kristu Sidna. Amen.
Tolbuti biex sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħnina tiegħek mulej ħares lejn l-offerti li qedna fuq l-artal tiegħek fit-tifkira ta' San Timotju u San Titu u xerret fuqna fil-maħfra tiegħek biex b'dawn id-doni nagħtu ġieħ lill-ismek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddu lek ħajr. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Timotju u San Titu, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tagħhom. Issaħħaħha fil-erf bit-talimi li huma xandru u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin kollha intennulek lilu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ossanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Ossanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejnata biex minn rajħ ibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li kliħal kalċi reġerat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nroddulek ħajra li xolbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha, u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisk, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omma Alla Marija, mal-Arrus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Timotju u San Titu mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina.
u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħelisna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u fil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha s-slim u l-għaqda li jien trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħuqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Inti ġedditna mulej bil-misteri qaddisa, bl-umiltà kollha nitolbuk il-grazzja li nsiru nixbħu lil San Timotju u San Titu billi nistqarru bil-ħerqa kull ma emmen, nemnu u nimxu fuq it-talim tagħhom. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Miegħek ukoll.
Berikkom Alla, li jista' kollox il-Missier, il-Liben u l-Ispirtu is-Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum immexxija minn Patri Paul Darmanin. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsblue.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi t-talim tal-Papa Franġisku u tal-isqfijiet u anke diversi aħbarijiet mid-djoċeżi jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. L-isem tal-Missieru tal-Liben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna, eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri l-inti jomna, għalik jismat talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw il-misteri tal-glorja. L-ewwel misteru meta sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-wiet. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tint kif is-semek da fl-art. Ħobs ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, idaħannix fit-tiġrib iżżerisna minn deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri l-inti jomna, għalik jismat talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw it-tieni misteru meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-art. خبز ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Iddaħannix fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirka inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirka inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirka inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirka inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirka inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirka inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirka inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirka inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirka inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirka inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, urint li jomna għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru, meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirka inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirka inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirka inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirka inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirka inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirka inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirka inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirka inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirka inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirka inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna. Għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irweħ kollha, speċjalment il dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fir-raba misteru meta sitna Marija ġiet intella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li ritint kif is-semek da fl-art. Ħobsa ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Iddaħannix fi tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitumbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitumbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitumbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitumbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitumbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitumbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitumbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitumbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitumbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitumbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fil-ħames misteru, meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobsa ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitumbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitumbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitumbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitumbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitumbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitumbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u
Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri l-inti jomna, għalik jisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa, tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek li tniedu aħna u nibku nolfu f'dan it-twiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnej tiegħek tal-ħnina u rina wara dan il-tuframent il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina, u pija, u ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobż ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żbess safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewgba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina.
Faraġġ tal-immigranti, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilina għaddeja tiegħek mulej Alla nitolbu. Li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Slim għalik talba li San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-libnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwen bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Ħaqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turlokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pesani, itlob għalina, Qaddisin San Timotju u San Titu. itolbu għalina, Intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek li sem mqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Rus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-Anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.